kelli 20 zabbejt. L-lum għandi 87, l-trenja 4 bil-ġimma, kultant nagħmel 5, jiddependi. Fred Portelli huwa eżempju ħaj li l-età tista' tkun biss numru. Waqt li bosta nistampar jieħdu l-ħajja aktar bil-mod, Fred Portelli għatta l-ġranet jerfa l-ħadid. Għalih il-ġim sar it-tieni dar. L-eżerċizzju minn dejjem kien importanti għalih u jispjega li dan mhux biss hemm ikum b'saħħtu iżda jżomm id-dera tiegħu. Għal snin twal u Martu Carmen għexu l-Kanada. Hemmhekk hu ħasem f'diversi kompetizzjonijiet. L-ewwel waħda tplejsjart ir-raba', imbagħad bdejt nirbaħ. Mr. Steel City, Niagara Falls kien second, Mr. Ontario darbtejn, Mr. Tim Provinces, Mr. Canada, dawk drabi. Iżda x'inhu s-sigrit li ta' 87 sena għadu daqshekk b'saħħtu? Mara sajjar minn 10 ħmijiet u dan u rigward dikel qabel oġġett jekk ma jkunx fih protein ma nħedux. Qabel kien jgħidulek ikollok heart attack, ħud drink, what to watch the television. Mbagħad jikkomandaw it-tobba, għamel l-exercise, mhux ħud drink, u ġieli kolli dar il-ġani, hawnhekk ninsih, hawn ma nħossux. Carmen Portelli tagħmel minn kollox biex anke hi tiqpa b'saħħitha. Jiena 79 u għaddejt 3 years ago u għaddejt minn trauma ta' cancer. Imma kil-bambini riti ħabba fli nagħmel l-exercise u nuża l-ġim, it-tabib għal it helped you a lot. Il-kopja Portelli qishom id-djudo ta' spalla xulxin dejjem ta' kull imkien. Huwa suferit, nagħmel għaddi kollox jiena u he relax at home. X'għamelu? U jieħu paċenzja bija wkoll għax jiġi miegħi l-isptar u kollox jagħmel. Tikber dak il-matri kun trid. Ma naraw jibgħat bambin.